Il-Gvern se jibqa' jieħu deċiżjonijiet favur il-ġid komuni. Dan l-impenn tenneħ il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela f'kollegament telefoniku fuq One Radio il-ħadd filgħodu li matulu tkellem fid-dettall dwar l-investimenti li qed isiru fuq sma bħas-saħħa, is-sigurtà, l-edukazzjoni u l-ambjent. Meta kien qed jitkellem dwar il-ħidma tal-Pulizija, il-Prim Ministru spjega kif fil-ġimgħat li ġejjin se jitħabbru dettalji dwar inċentivi li se jittieħdu biex membri ta' forzi dixxiplinati li jlessu l-25 sena servizz u jkunu jistgħu jirtiraw jibqgħu iservu biex l-esperjenza u l-ħiliet tagħhom ma jintelfux. Nafu li persuna li għandha ma nafx 45 sena, 50 sena li għadha fl-aqwa tagħha, li għadha tista' tagħti ħafna lil korp dixxiplinat li għandha dik l-esperjenza li akkumulat tul medda ta' snin u tul ħafna xogħol. Dik l-esperjenza, dak it-talent ma nistgħux nitilfuh. U għalhekk li se nkunu qed nieħdu l-inizjattivi biex dan it-talent, biex din l-esperjenza, biex din il-kwalitajiet sbieħ li hemm f'tant membri fil-korpi dixxiplinati nippreservawhom u ninċentivaw lil dan in-nies li jibqgħu jagħtu s-servizz tagħhom. Fl-istess kuntest tat-tissieħ tal-ġid komuni, il-Prim Ministru semma li kull deċiżjoni li tittieħed trid tgawdi minnha s-soċjetà u elenka diversi investimenti li qed isiru f'setturi importanti biex itejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Jekk qed nitkellmu fuq is-saħħa, tfisser il-ġid ta' dak l-anzjan li jrid isib servizz għalih mediku li huwa wieħed iktar speċjalizzat, jew fil-komunità stess, jew jekk meħtieġ fir-residenzi tal-anzjani, tfisser ukoll il-ġid ta' dak iċ-ċittadin li jrid igawdi minn kura aqwa qrib daru u għalhekk l-investiment fis-saħħa bħalma għamilna biex nagħti eżempju f'Birkirkara, tfisser ukoll il-ġid ta' dik il-familja li trid, anzi għandha dritt illi tħossha sigura f'pajjiżha u għalhekk it-tisħiħ tal-forzi tal-ordni u tas-sigurtà u t-tisħiħ tal-ħidma fost in-nies bħal qed naraw f'dawn l-aħħar jiem biktar intensità biex il-messaġġ ikun dejjem wieħed ċar li qegħdin hawn biex inħarsu liċ-ċittadin onest. Il-messaġġ tal-ġid komuni jrid jasal ukoll fejn jidħol l-iżvilupp. F'kuntest ta' oppożizzjoni opportunista li quddiem il-pubbliku ta' jitmod u minn wara l-Kamera stamel mod ieħor, il-Prim Ministru appella lill-iżviluppaturi biex ma jresqux proposti li ma jagħmlux sens skont il-politika tal-ippjanar. Dan meta refera għal deċiżjoni tal-Awtorità tal-Artijiet li ma tatx kunsens biex fuq art tal-Gvern jinbidlu l-policies ħalli jkun jista' jsir aktar bini u saħaq fuq il-bżonn ta' aktar spazji miftuħa biex jitgawdew mill-familji. L-appell biex proġetti illi ma jagħmlux sens fir-realtajiet tal-lum lanqas biss għandhom jitfasslu fuq il-karta mill-perit jew jinbeda il-proċess tagħhom quddiem l-awtorità tal-ippjanar. Dan huwa appell li se nibqa' nagħmlu b'mod b'saħħtu. Fit-tmiem ġimgħa li matula bdew jingħataw ħlasijiet tal-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja, il-Prim Ministru fakkar kif il-Gvern dejjem wera biċ-ċar li idu tinsab fuq il-polz tan-nies u dejjem daħal biex jgħin quddiem sfidi internazzjonali. Li ngħinu lil ħaddiem quddiem l-isfida tal-inflazzjoni li jkolli ngħid mhijiex waħda żgħira huwa prinċipju dan għalina naturali li ngħinu lin-nies, li ngħinu lil ħaddiem, li ngħinu fuq kollox lil min jista' l-inqas. Il-Prim Ministru elenka diversi miżuri li ttieħdu quddiem sfidi internazzjonali fosthom tul il-pandemija u anke minħabba l-gwerra fl-Ukrajna u għalhekk tenna l-importanza tat-tisħiħ ekonomiku jitfit mal-prijoritajiet preżenti tal-Gvern. Dan l-impenn għal tisħiħ ekonomiku sostenibbli dan nagħmluh biex fl-aħħar mill-aħħar minn dak li tirrendi l-ekonomija sostenibbli tagħna nibqgħu ninvestu fil-ġid komuni, nibqgħu ninvestu fis-sigurtà tal-pajjiż, nibqgħu ninvestu fis-saħħa tal-poplu tagħna, nibqgħu ninvestu fis-settur edukattiv, nibqgħu ninvestu fl-ambjent fost diversi investimenti oħrajn.